Is-somma miġbura waqt l-edizzjoni speċjali ta' Xarabank fil-ġimgħa l-kbira hi ta' 1,620,530 euro. Mela, is-somma finali hija 1,620,530 euro. Għal Xarabank tal-ġimgħa l-kbira din hi somma rekord frott id-donazzjonijiet li taw il-Maltin u l-Awċin bris Puttino Cares. Puttino tagħmel xogħol importanti ma' persuni li kollhom bżonn isifru biex jingħataw il-kura billi toffri akkomodazzjoni u ambjent ta' dar tul il-perjodu kollu li matulu jingħataw il-kura. Min barra appartamenti f'Satin, Puttino Cares għaddejja bi proġett biex tibni appartamenti fiċ-ċentru ta' Londra. Wara li tħabbret is-somma finali, il-fundaturi ta' Puttino, Reni Zerafa, Angel Kuxkiri u Dr. Viktor Kalvanja qalu li Puttino Cares issa tinsab f'pożizzjoni li tibda l-ewwel fażi ta' dan il-proġett, dak li f'Londra tinxtara biċ-art jew binja biex ikunu jistgħu jinbnew 30 appartament ħallu kull min imur għall-kura idum kemm idum ma jkollu jħallas xejn għall-akkomodazzjoni. F'dawn il-flus tal-lum, blajnuna tal-gvern, u blajnuna tal-poplu Malti kollu, aħna ċerti li ħan nixtru u għanna l-flus fedejna biex nixtruh. Once li nixtruh, mbagħad imbidluh, inwaqqawh u nagħmluh f'30 appartament kif għal Peppi u kif smajna hawnhekk biex kull min jitla' għall-kura l-Ingilterra ma jħallas xejn u kollu appartament jistennieh idum kemm idum. L-ammont miġbur ta' 1,600,000 euro jaqbes is-somma tas-sena li għaddiet. Sa dan it-tant fil-programm Xarabank, il-Prim Ministru ħabbar li se jingħataw 5 miljun euro lil Puttino mill-iskema tal-beħ taċ-ċittadinanza.